Mhux biss mhux sodisfatti bin-numru ta' ġenituri involuti fl-iskejjel ta' tfal imma diżappuntati bil-kwalità tal-involviment tagħhom. Dan stqarru l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt li nieda l-kampanja favur l-involviment tal-ġenituri fl-iskejjel ta' tfal. Aħna maħniex sodisfatti li minn 102 skejjel fi 17 biss saru elezzjoni tal-Kunsilli Skolastiċi. Fit-2 ma sar xejn għax biss nomini ma kien hemm u fit-83 l-oħra saru biss il-Kunsilli Skolastiċi għax eżatt kemm ġew nominati l-ġenituri. Għalhekk nixtiequ ħafna li kulħadd jagħti s-suġġerimenti tiegħu kif nistgħu nsaħħu is-sem tal-ġenituri fl-iskejjel ta' wliedna. Minkejja li hemm numru ta' ġenituri li jgħinu fl-attivitajiet tal-iskola u fil-manutenzjoni tal-iskola, dan mhux biżżejjed għal Evarist Bartolo. Minkejja li ħafna jixtiequ jkunu involuti fl-edukazzjoni ta' wliedhom huma ħafna dawk ukoll li ma jafux minn fejn għandhom jibdew jew kif ser isibu l-ħin biex jagħmlu dan. Ċerkaturi li sa 70% tas-suċċess edukattiv jiddependi minn dak li jiġri barra mill-iskola u allura anke mis-sem tal-ġenituri. Hemm ta' benefiċċji għat-tfal li jkollhom il-ġenituri tagħhom involuti fl-edukazzjoni, fosthom li tfal iġibu marki għoljin, attitudni pożittiva u aktar skejjel effettivi. Il-Ministru stqar li jekk tagħtihom ċans il-ġenituri lesti jieħdu sem fl-edukazzjoni ta' wliedhom. Huwa esprima x-xewqa li l-liġi dwar l-edukazzjoni tkun emendata qabel Jannar tas-sena d-dieħla, f'liema żmien għandhom isiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli tal-Iskola. Il-Ministru Bartolo saħaq li jixtieq li l-ġenituri jgħaddu l-proposti tagħhom u li l-iskejjel jimmotivaw lil ġenituri billi joffrulhom taħriġ dwar kif jistgħu jgħinu lil uliedhom wara l-ħinijiet tal-iskola.